Il-pjan tal-enerġija tal-Labor flok se jwassal biex il-kontijiet tad-dawl jorsu se jwassal biex it-tariffi jolew b'5%. Dan joħroġ minn rapport li għamlet il-KPMG, kumpanija internazzjonali u indipendenti tal-awdituri u li kien ikkwotat mill-Ministru tal-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment Tonio Fenech f'konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħaxija. Ir-rapport tal-KPMG sar skont it-tariffi prinċipali maħruġa mill-Awtorità Maltija dwar ir-riżorsi u nħadem fuq l-informazzjoni li ħabbar il-Labor fil-pjan tal-enerġija tiegħu, kif ukoll fuq dak li qal il-kandidat laburista Konrad Mizzi fil-jiem li għaddew. L-ispiża għall-Korporazzjoni Eni Malta biex twassallek unit ta' elettriku fid-dar, fin-negozju tiegħek, jew fil-business tiegħek jew fil-fabrika tiegħek, sa jitlaq minn dak li huwa illum ta' 18 ċentesmu u 3 millesmi għal 17 ċentesmu u 2 millesmi. Il-kontijiet tad-dawl u l-ilma mhux biss mhux sa jirħasu, imma sa jiżdiedu b'5% kemm għall-familji tagħna. Dan, għal il-Ministru Fenech, juri li l-proposta tal-Labor mhix waħda serja u qed issir biex jinxtraw il-voti għall-elezzjoni tad-9 ta' Marzu. L-intenzjoni tagħha ibiss li tipprova tixtri il-voti tal-poplu Malti Wawċi billi twiet dak li effettivament mhuwiex possibbli. Fil-fatt minn dan ir-rapport joħroġ ċar li l-pjan tal-Labor jinsa l-ispejjeż operattivi fosthom il-ħlas għad-distribuzzjoni tal-elettriku. Lanqas ma jinkludi fih l-ħlas li l-kumpanija privat trid tagħmel biex tikseb lura l-investiment tagħha u l-profitt li trid tagħmel permezz ta' dan l-investiment qal il-Ministru. U fakkar kif l-ispiża kapitali għal dan il-proġett mhix dik ta' 370 miljun kif proposta mill-Labor iżda tlaħħaq is-600 miljun. L-proġett mhux sa jiswa 370 miljun kif qed jgħid il-Partit Laburista, imma effettivament sa jiswa ħafna iktar il fuq minn 600 miljun. Il-Ministru Fenech insista li l-konsulenti magħżula mill-Labor stess qed jgħidu li jekk Malta tuża l-pipeline tal-gass flok il-vapuri kif qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista, it-tariffi tad-dawl ikunu irħas. Il-proposta tal-Labor tinsa wkoll li dan il-proġett irid iż-żmien tiegħu biex isir u li l-kumpanija privata mis se tagħmel qbil mal-Gvern dwar prezz tal-gass fiss fuq 10 snin sħaħ. B'kuntrast ma' dan kollu l-Partit Nazzjonalista jipproponi pjan ta' enerġija ibbażat fuq iktar effiċjenza kif jidher mix-xogħol li sar fuq l-estensjoni tal-impjant tad-Dellimara u l-proġett tal-interconnector li se jitlesta is-sena d-dieħla. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' kommess illi jagħti l-irħas enerġija, prezz ta' enerġija possibbli lill-konsumatur tagħna. Ir-rapport tal-KPMG jinsab fuq is-sit elettroniku tal-Korporazzjoni Eni Malta.